Il-Perit Mintoff għadu jgħix u dan il-Partit se jara li jibqa' jgħix. Għal dan il-Prim Ministru Joseph Muscat feluq l-ewwel sena mill-mewt tal-ex Prim Ministru Duminku Mintoff. It-tlieta fil-għaxija n-nies inġabret bi ħġara fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista biex tattendi għall-attività li matula tħabbar l-abbożz li fuqu se jinħadem il-monument tal-Perit Mintoff. Fost 17 il-abbozz ta' monument intgħażlet l-iskultura ta' Noel Gallia Basin li jagħmel enfasi fuq it-trobbija intellettwali u politika tal-Perit. Dan il-monument għandu jkun inawgurat bejn jum il-ħelsien u l-ewwel ta' Mejju tas-sena d-dieħla għalkemm il-post fejn se jittella għandu jitħabbar aktar tard. Id-deputat mexxej Laburista Abela qal li se jinħadmu 96 midalja tad-deb, waħda għal kull sena li jgħix il-Perit Mintoff. Il-qlieħ minn dawn il-midalji se jmur biex jiġi finalizzat il-monument tal-Perit kif ukoll biex tingħata borża ta' studju sabiex student jew studenta Maltija tkun tista' tkompli l-istudji tagħha. B'hekk żied il-Prim Ministru titkompla tradizzjoni tax-xelluk Malti li jagħti boros ta' studju. Il-Prim Ministru qal li kien Mintoff innifsu li beda l-kunċett ta' moviment għaliex kien jiġbor in-nies flimkien għal għan wieħed u kien ifittex mezzi kif persuni għalkemm minn oqsma differenti tal-ħajja jistgħu jaħdmu flimkien. Wara li kien imħabbar il-monument rebbieħ, kienet inawgurata l-entradura rinnovata taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista min-naħa ta' triq il-kbira bix-xogħol oriġinali ta' John Spiteri Sacco. One News kellem lil Daniel Mikallef dwar ix-xogħlijiet li saru fl-entratura tas-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Ġimgħata hawnhekk għaddejjin diversi xogħlijiet fejn tajna uplift l-entratura tas-sala taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista minn Strada Rjali l-Ħamrun. Hawnhekk kif qed naraw warajna wkoll hawn diversi skulturi tal-artist Spiteri Sacco li kienu irnexxielhom isalvaw meta propju kienet jitwaqqa l-ex teatru magħruf bħala Radio City biex imbagħad inbena ċ-Ċentru Nazzjonali Laburista u jiena flimkien mal-Perit Lewis flimkien mal-volontiera li minn hawnhekk nirringrazzjahom konna responsabbli għax-xogħlijiet flimkien ovvjament ma' Dr. Abela li kien responsabbli mill-proġett kollu. Fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bħalissa wieħed isib wirja ta' arti dwar il-Perit Mintoff minn barra 17 skultura wieħed jista' jammira diversi disinni u pitturi tal-Perit.